Ir-rit tal-bidu. Bil-kant ta' dħul tibda l-ewwel purċissjoni u joħroġ iċ-ċelebrant. Din tfisser il-wasla tal-Mulej Ġesu fost il-poplu tiegħu, waqt li l-kant jesprimi l-ferħ tal-ġemma miġbura. Kif jasal fuq l-altar is-saċerdot ibus l-altar. Ċelebrazzjonijiet solenni jinċensa l-artal bħala qima lejn Kristu, għaliex l-altar ikkonsagrat huwa simbolu ta' Kristu li l-missier konsagrah u għamlu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid biex joffri lilu nnifsu għal-fidwa ta' kulħadd. L-inċens maħruq huwa simbolu tat-talb tagħna biex flimkien mas-sagrifiċċju jitla' il-fuq quddiem Alla bħala fwieħa offruta minna l-koll. Is-saċerdot jibda bir-rat tas-salib. Ir-rat tas-salib huwa tifkira tal-mamudija tagħna u l-istqarrija tal-fidi tagħna. Għalhekk fil-waqt li s-saċerdot isemmi it-tliet persuni ta' Trinità Qaddisa, il-poplu jwieġeb Amen. Li tfisser jiena nemmen dak li int stqarrejt. Meta s-saċerdot jgħid il-mulej magħkom, din ma tkunx tislima ta' awguri jew merħba bħal meta ngħidu hi, hello, ciao. Iżda hija affermazzjoni tal-preżenza tal-mulej fostna. L-innu tal-glorja, wara li nkunu stqarrejna ħtijietna bil-kliem mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, riferenza tliet persuni ta' Trinità Qaddisa, biex Alla jaffrilna u jġeddidna fil-grazzja tiegħu, infaħru l-Alla bl-innu tal-glorja. Innu ta' tifħir antik ħafna bih nagħtu glorja l-Alla bil-kliem infaħruk, nadurawk, nagħtuk ġieħ, nroddulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. L-ewwel darba li tkanta dan l-innu kien fil-miliet, għalhekk jibda glorja lill-Alla fl-ola ta' smewiet u paċi fl-ard lill-bnedmin tar-rieda tajba. Il-kolletta, wara l-innu ta' tifħir tal-glorja, iċ-ċelebrant jistedinna billi jgħidilna nitolbu. Issiru ftit mumenti ta' skiet waqt li kull wieħed jagħmel it-talba tiegħu personali f'qalbu. Is-saċerdot jgħid il-kolletta. Kolletta għax tiġbor fiha it-talb ta' dawk kollha miġbura. Dawk il-momenti ta' skiet għandhom l-importanza tagħhom għax il-kongregazzjoni tkun qed tiġbor ħsibijietha flimkien u jinġabru f'talba waħda. L-ambone il-Konċilju Vatikan II jgħidilna li Kristu hu preżenti fil-kelma tiegħu għaliex huwa hu li jitkellem meta fil-Knisja tinqara l-Iskrittura mqazza. Qed nirreferu għall-liturġija tal-kelma li tinkludi l-ewwel qari, is-san bir-rispons tiegħu, it-tieni qari, l-Evanġelju, l-omelija, l-istqarrija tal-fidi, ġifieri il-kredu u it-talbiet tal-fidili jew tal-komunità. B'hekk Alla jkun qed ikellem lilna il-poplu tiegħu billi jurih il-misterji tas-salvazzjoni u joffrilu ikel għar-ruħu. Il-kelma ambone ġejja bil-Grek ambo li tfisser olja. Insibu li Kristu ta' spiss kien jitla' fuq olja biex ikellem lin-nies. L-ambone huwa post dinjituż riservat biss għax-xandir tal-kelma tal-Alla. Huwa l-mejda tal-kelma tal-Alla u jixraqlu l-qima bħal mejda tal-Ewkaristija l-altar.